Starijiet ministerjali, mozzjonijiet l-Onorevoli Franco De Bono. Xtaqt, inqajem ksur ta' privileġġ, Mr. Speaker, fil-konfront tal-Onorevoli Tonio Fenek. Rigward dikjarazzjonijiet li għamel il-bieraħ fil-programm Bondi Plus. U allura jiena, Mr. Speaker, fil-waqt li jien inżomm mad-dikjarazzjonijiet li diġà għamilt li Bostingat fil-kabinet jien nivvota kontra l-budget, tajjeb jiena inżid ngħid anka dikjarazzjonijiet inkwetanti kemm għalfejn ta' dak ta' privileġġ, Mr. Speaker, u anka għalfejn ta' din il-Kamra, fejn il-Ministru Tonio Fenek għamel dikjarazzjonijiet fejn qal li l-siġġu parlamentari huwa tal-partit. Ma tistax tinżel fil-baxx iktar minn hekk u kontra l-espertu tal-Kostituzzjoni. Jiena nixtieq f'dan il-kuntest, Mr. Speaker. Dan huwa tixwix, nikkonsidrah bħala tixwix, jiena qed inqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra, Mr. Speaker. Ittra anonima biċċa skartoċ magħha, dan huwa tixwix u qed nitlob lilek, Mr. Speaker, illi din l-ittra anonima tikkomunika lill-Kummissarju tal-Pulizija għall-investigazzjoni opportuni. Jien għaddej minn martirju, illi għaddej minn martirju għal aktar minn sena, minn attakki inġusti, feroċi fil-konfront tiegħi, u nitlob il-protezzjoni tas-sedja, Mr. Speaker, sabiex jien bħala deputat elett mill-poplu f'demokrazija ikolli dritt, is-serenità u l-protezzjoni kollha tal-liġi illi jiena nwettaq id-doveri tiegħi skont il-kuxjenza tiegħi u skont il-ġurament tal-ħatra li ħadd il-Kostituzzjoni u ma nkun intimidat minn ħadd inkluż mill-Onorevoli Tonio Fenek.